Għall-ewwel darba minn meta ġie stabilit uffiċjalment tfakkar jum l-innu Malti biex jiċċelebra l-innu li nħadem fuq mużika ta' Robert Sammut bi kliem il-poeta nazzjonali Dunkar Bsajla. Infassal bħala talba l-paċi u laqda l-innu Malti jirrifletti x-xewqa ta' poplu li jgħix f'armonija u b'rispett lejn xulxin u jibqa' relevanti minkejja li għaddew is-snin. Fuq TVM ix-xandar programm speċjali fis-27 ta' Deċembru bl-isem ta' Lil Din l-Art Ħelwa, bis-sem ta' akademiċi u esperti fil-lingwa Maltija. Joseph Borg, segretarju tal-Akkademja tal-Malti u għallim, fakkar fil-kuntest storiku politiku li fih ġie mfassal l-innu Malti. Ma ninsewx li 7 Ġunju kien għadu kemm għadda u vera kien perjodu delikat ħafna fl-istorja politika ta' pajjiżna u Dunkar mispira ruħu li jikteb dal-innu għall-għaqda nazzjonali. Il-professur fid-Dipartiment tal-Malti fl-Università Michael Spanjol saħaq li l-innu Malti m'għandux jitkanta biss, iżda jiġi wkoll mifhum u analizzat fid-dimensjoni tiegħu. Jibda mill-passat, fil-fatt fl-ewwel strofa għandek verbi fil-passat, ħarist, libbist, tatna, tarom fil-passat, għal dak li rridu nagħmlu responsabilità u vjaġġ għall-futur. L-aġent kap eżekuttiv taċ-ċentru tal-Ilsin Malti Dr. Maris Camilleri sostniet li jum id-dedikat lill-innu nazzjonali jista' jqanqal diskussjoni li ilha nieqsa għal diversi snin. Qegħdin niddiskutuh, nerġgħu nqajmuh forsi, nagħtuh perspettiva moderna min-naħa tagħna wkoll, forsi iktar lingwistika milli dejjem mill-ambitu letterarju. Dr. Camilleri żiedet li l-Malti ma jistax jitqies biss bħala suġġett akademiku, imma bħala lingwa ħajja li tifforma parti mill-kultura u l-identità nazzjonali. Importanti li anka naslu fl-iskejjel però. Għan-nies in ġenerali iżda wkoll fl-iskejjel għax it-tfal huma l-futur tal-lingwa tagħna. Il-professur Spanjol rimarka wkoll li l-innu Malti jista' jiġi interpretat u preżentat b'diversi modi, inkluż permezz ta' forom artistiċi differenti biex jibqa' ħaj u jinftiehem aħjar. Iħalli fidejna responsabilità kbira jgħaddi minn dak li għandna sewa sibna ruħna f'dil art li tatna jisimha, imma hemm responsabilità kbira fuqna ġejna minn fejn ġejna li ngħixu fuq din l-art illum il-ġurnata. B'differenza minn in-nijiet nazzjonali oħra bħal dak ta' Franza illi s-Sur Borg rimarka kif isejjaħ ġilied u l-armi, l-innu Malti huwa mibni fuq tema ta' għaqda u paċi. L-innu Malti jiġbor fih fidi nisranija hemm kliem semitiku u kultura Ewropea. Xemm misbaħ milli jkollok dil-għaqda ġifieri sewwa din it-tema sabiħa fl-innu tagħna. F'kumment brabta ma' dan il-jum wara emenda fl-ola liġi tal-pajjiż, il-Prim Ministru Robert Abela qal li għandna nkunu gburin b'dak kollu li għamilna Maltin. Biex jum l-innu nazzjonali mhux biss se jservi ta' tifkira simbolika, imma wkoll stedina biex naħsbu fuq minn aħna bħala poplu u fuq ir-responsabilità kollettiva li nġorru lejn il-lingwa, il-kultura u l-identità tagħna.